Brabta marrejt fil-kwartieri ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussel li sarna rit 3 li għadda l-awtoritajiet Ġermaniżi, et jinvestigaw kontrat li laħ u eluf kbar ta' euro dawn il-kontratti u marrelata ma' Mario Voigt li mexa il-kampanja online ta' Manfred Weber fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2019. Weber huwa il-ħabib tal ekskap Nazzjonalista nazjonalista Simon Buzuttil li ġi ingaġġat bħala is-segretarju ġenerali tal-partit. Dan ir-rejt fil-kwartiri tal-IPP li miegħu huwa affiljat il-Partit Nazzjonalista seħ minħabba inkjesta li għaddejja fil-Ġermanja dwar dawn il-kuntratti. F'dan ir-rejt il-Pulizija ċekjat il kompjuters waqt li ħadet ritratti tar-ċevuti fost oħrajn. Il-Sit Internazzjonali Jurektif, il-rapport il tal-Raid, saret interrogazzjoni minn zoċ-investigaturi ġermaniżi u jħor belġjan. Għi il-rapportat u kolli fi zmin liġej sejkunem aktar interrogazzjonijiet maħad tal-Partit Popolari Ewropew. Sors li kien prezenti għal-dan il rejt li tkellem mal-Jurektif għal li l-kontratti bej il-Partit Popolari Ewropew u l-kumpanija kienu il-axqu minn tal-inqas 300.000 euro. Dan ir-rejt ħalla ġens fil-partit Ewropew, e kif tħassret laqat tal grupp li kellha lansir il-ġimad la, il -la fil-Polonia. Bosta li tkellmu mal media internazzjonali għallu li Weber ġab li l-vojt fil-kampanja elettorali fuq azla personalitijaw, u għat il-kampanja elettorali xejma seta' isir minna il-oprofazzjoni tijaw, int'għallu koll li Weber għandu iġor responsabilta' politika dwar dan il-kas. Weber bħala il-President tal-Partit jahdem riphafna u koll mal-Europarlamentar nazjonalisti Roberta Metzola u David Kaza.